طيب illum ħanibdew diskors ieħor twil ta' Sidna Ġesu li jitkellem dwar il-irda tat-Tempju kif ukoll ir-ritorn tiegħu fl-aħħar jum. Diskors twil importanti ħafna l jagħtina tama. Isibu ċans aqraw id-dar Mattew 24 u 25, żewġ kapitli sħaħ. Illum ħanaqraw l-ewwel minn versi tiegħu. Isimgħuh. U Ġesu ħareġ mill-maqdes, mit-tempju ġifieri u kien se jellem u d-dixxipli tiegħu resqu biex juruh il-binjiet tal-maqdes. Imma hu jieġeb bil-qalilhom, intom xtaraw dan wejġ kollha, tassew ngħidilkom ebda ħaġra hawnhekk mi se titħalla fuq oħra li mhix se tkun mġarfa. U kif kien qiegħed bil-qiegħda fuq l-għolja taż-żebbuġ, id-dixxipli resqu privatament lejh u qalu: Ejdilna, meta se jiġru dawn l-ħwejjeġ u x'għad ikun is-sinjal tal-miġġja tiegħek u tal-konsumazzjoni ta' żmien? U Ġesu wieġeb bil-qalilhom: araw li ħadd ma jqarraq bikom. Għax għad jiġu ħafna f'ismi u jgħidu jienu l-Kristu u se jqarqu b'ħafna nies. Għandkom tisimgħu bi gwerer u xnijat ta' gwerer, araw li ma tkunux allarmati għax jeħtieġ jiġri da kollu, iżda għadu mhux it-tmiem. Għax ġens għad jitqajjem kontra ġens u saltna kontra saltna u se jkun hemm aks u terremoti f'diversi postijiet. Imma dawn l-ħwejġ kollha huma l-bidu tal-uġieħ tal-ħlas. Amen. Missija smuwiet, rodu lek ħajta li inti bħalli kieku daħħaltna fil-konfidenza tiegħek u rejtna ħwejjeġ illi nistgħu nistennew li se jseħħu fiċ-ċert il għaliex inti għattomna minn qabel. Inti m'intix marbut biż-żmien, taf il-futur bħalma taf il-passat, u għaldaqstant nitolbuk mulaj biex iva nilqgħu din il-profezija bħala siwja għarruħna sabiex bija aħna nkunu mqanqla, forsi mill-letarġija tagħna, mill-las tagħna, u nkunu dejjem bħarsitna l-fuq. Qalbna imxenqa għal miġġija glorjuża ta' Ibnek Ġesu l-għarus tagħna. Aħna nantiċipaw bil-ferħa il-jum tat-tieġ tal-ħaruf. Meta Ibnek Ġesu ikollu l-għarusa tiegħu ipperfezzjonata, miġbura mill-ġnus kollha tad-dinja, il-miftija kollha bħala l-poplu tiegħek. U aħna mulej ninsabu meraviljati li niffurmaw parti minn dan il-moviment qawwi tal-ispirtu tiegħek li qiegħed jarraf lin-nies il-glorji ta' Ibnek Ġesu. Il-ħaruf li der biex ineħħi d-dnub tad-dinja, illi isalvana mill-għadab li ġej, illi introduċina f'ismewiet ġodda u għar ġdida, il-fihom tammar ġustizzja. Għaldaqstant mulej tolbuk sabiex dan id-dawl li għandna qudiemna aħna narfu nimxu bil-fedeltà quddiemek, nitolbuk għal-żgħażagħ tagħna sabiex huma wkoll japprezzaw il-magnitudni tal-mħabba tiegħek lejna u għaċkejknin tagħna wkoll sabiex anke minn kmieni bħalma ġralu Timotju kienu ikunu malma il-veritajiet bażiċi tal-kelma mqazza tiegħek. Berikna l-koll mulej dalgħodu aħna u nisimgħu u nirċievu minn għandek il-ħobs tal-ħajja. Amen. ħafna nies jafuh dat-diskors bħala il-diskors ta' Ġesu fuq l-għolja taż-żebbuġ. Huwa diskors importanti, diskors apokalittiku, jiġifieri li tkellem dwar affarijiet li kellhom jiġru fil-ġenerazzjoni tiegħu imma wkoll fl-aħħar ta' żmien. Għandna din nisġa interessanti li Ġesu qisu jaqqadhom flimkien imma wkoll jissaparhom u allura mhuwiex diskors faċli, nixtieq ikun faċli ma mhuwiex.
nkunu studenti dedikati tal-iskrittura mqazza sabiex nibdew naraw il-rikkezzi ta' dan id-diskors. L-ewwel Ġesu jagħtina deskrizzjoni ġenerali ta' x'nistgħu nistennew li jiġri qabel ma jirritorna mis-smewwiet sabiex l-istorja umana kif nafuha bħalissa tkun konkluża. Imbagħad jagħtina wkoll lezzjonijiet importanti u jenfasizza ħafna kemm jeħtieġ li aħna nibqgħu qassa. Mhux norqdu bħalma ġralhom il-xebbiet, tiftakru għall-istorja, 5 xebbiet għaqlin u l-oħrajn boloħ u raqdu. Ġesu jgħidilna ma nistgħux naffordjaw illi nonosu, jridu nżommu lilna nfusna b'dik is-sens ta' stennija, ta' antiċipazzjoni illi iva Ġesu jirġa' nfakru xulxin kontinwament Maranatha. Mulej ejja, għax dik hija t-tama tagħna. Dik hija t-tama tagħna mhijiex f'din dinja aħna maħniex f'belt li tibqa' hawnhekk imma nistennew waħda li għad trid tiġi. Ġerusalem tas-sema li għad tinżel mingħand Alla l-arusa ta' Kristu. Aħna niffurmaw parti minn din l-arusa sabiħa, ipperfezzjonata kif għad tkun mhux vera. U allura rridu nkunu preparati. Immaġina arusa li għandha lill-arus tagħha imsiefer, tajjeb, taffordja li tinsieħ? Le, tiktiblu ittri kuljum, telefonati kuljum, vera, tibqa' f'kuntatt miegħu għax tixtiequ. U dik hija s-sitwazzjoni tagħna bħalissa. Ġesu qal illi l-foqra dejjem għandkom magħkom, imma lili mhux dejjem għandkom magħkom. Mhux vera. Ġesu huwa fiżikament meħud minna, l-apostli raw ħtiela lura fis-smewwiet, imma l-anġel qalulhom dal-istess Ġesu intom rajtu ħtiela, hekk ukoll qed jarġa' jiġi. U allura dik hija t-tama prinċipali illi Ġesu jpoġġi qudiemna. Kunu ippreparati. Mbagħad jgħidilna wkoll fl-istess diskors wissina dwar il-ġudizzju illi għad jiġi. Meta Ġesu jirritorna, se jirritorna bħala l-imħallef tal-bnedmin kollha, ta' dawk kollha li jgħixu fuq din il-pjaneta xi darba oħra, Ġesu se jkun l-imħallef tagħhom. Alla ħatar jum jgħidilna l-Apostlu Pawlu li fih se jagħmel ġudizzju mill-bnedmin kollha. U ta' dan diġà tagħna prova jgħidilna billi l-imħallef qajmu minn belli mwiet. Bħalma huwa ċertissimu illi Ġesu qam minn belli mwiet, ta' sekk nista' nistennew illi fl-aħħar jum illi dwaru l-profeti tkellmu, illi Ġesu tkellmu wkoll se jkun hemm ġudizzju. Aħna nħobbu nitkellmu dwar il-parusija ta' Kristu. Parusija kelma Griega tintuża bl-Ingliż anke bil-Malti li tfisser il-miġġja ta' Ġesu. Il-miġġja ta' Ġesu. Aħna qegħdin kuljum nitolbu għal din il-miġġa tal-avvent glorjuż. Meta fil-missiera ngħidu tiġi saltnatek, lill-Alla qegħdin ngħidulu ibagħtu lura lis-Sultan. Għax lilu rridu u lilu neħtieġu u l-ferħ tagħna jkun komplut propjament bih. Meta Ġesu jirritorna u jagħmel ġudizzju allura se jkun hemm rikompensa lil kulħadd. Tiftakru x-xenarju tal-sultan ipoġġi fuq it-tron glorjuż tiegħu u jinġabru qudiemu l-ġnus kollha u jifridhom bħalma il-raj jifred in-naċ mill-mos. Fuq l-lemin u fuq x-xelluk. Il-ġudizzju jfisser illi Ġesu se irott lura lil kull bniedem skont emilu. Kont bil-ġuħud majtuni, bil-għaċċu sqejtuni, fil-ħabs ġitu żuruni. U dawn il-fidili jgħidulu, mulej, meta rajnik fil-ħabs u ġejna żuruk. Ġesu jgħidulhom, dak li għamiltu mal-iżgħar fost ħuti għamiltuh miegħi. U hemmhekk nuru r-realtà u l-ġenwinità tal-fidi tagħna. Il-fidi tagħna li hija fissa fuq Ġesu li bħalissa qiegħed fuq l-eminja tal-missier hija tant reali illi tagħmilna utli fuq l-art. Tagħmilna nies illi nroddu frott ta' mħabba, ta' ħniena, ta' miżerikordja lin-nies ta' madwarna. Issa Ġesu infatti tiftakru li kien għadu kif temm il-kundanna tiegħu
il-Farizej speċjalment u l-istabbiliment reliġjuż korrott ta' żmienu. U jgħidilna li Ġesu ħareġ mill-maqdes u kien se jellem. Immedjatament wara li l-Lut għalilhom li darkom se tħallilkom ħerba u ma tarawniex iżjed qabel ma tgħidu mbierek minn ġej f'isem il-mulej. Ġesu ħallihom u hawnhekk għandna qisha stampa vera sinifikanti. Eżekiel darba ra viżjoni il-glorja tal-Alla telqet mit-tempju, tant il-Lut kienu tbedu minn Alla. Li Eżekiel ra l-glorja tal-Alla edha titlaq mit-tempju. Ġesu li stess ħaġa qed jagħmel hawnhekk. Ġesu li huwa il-rappreżentazzjoni glorjuża tal-Alla l-Missier qed jitlaq mit-tempju u d-dixxipli tiegħu resqu biex juruh il-binjiet tal-Maqdes. Forsi ma nistgħux nimmaġinaw għandna l-għolja taż-żebbuġ u faċċata Ġerusalem u t-tempju prominenti fil-belt ta' Ġerusalem. Il-tempju kien mibni oriġinarjament minn Salamun xi aktar minn 900 sena qabel żmien Ġesu. U kien binja magnifiċenti, però kif rajna fis-Salm 74, dak it-tempju kien imġarraf u l-belt ta' Ġerusalem kienet meqruda mill-Babilonjani, għal darba meta l-Lut tbedu minn Alla fl-idolatrija, Alla kellu jiddixxiplinhom u ikeċċihom barra minn arthom. It-tempju inqered ta' Salamun, però dak iż-żmien kien wieħed mill-binjiet kbar u famużi tad-dinja. Kellu xi wħud mill-ġebel, immaġinaw, kienu twal 67 pied. Immaġinaw. Kif kienu jaħdmuhom u jonċruhom. Kienu li madwar 6 solari tagħna. U l-kobor tiegħu kien jispira dik it-timenza u jfakkarna fiċ-ċokontana. Din l-idea li meta għandek binja kbira tħossok ċkejken. U l-idea anke medjevali li kellhom kompetizzjoni l-bliet tal-Ewropa min jibni l-ikbar katedral. Bħalissa qed jinbena wieħed f'Barcellona l-Sagrada Famiglia. Oli kbir. Għadu tħossok dudu ġofli. L-idea illi aktar ma hu kbir aktar qed tingħata glorja lill-Alla, però frattant Salamun fit-talba tiegħu meta lesta t-tempju ddedikah lill-Alla, lill-Alla qallu jaqgħu Alla jagħmar fuq l-art. Ara, is-sema u s-sema tas-smewiet ma jistgħux jesawk. Kemm inqas din id-dar li jiena bnejt. Ġifieri aħna nafu u Salamun kien jaf illi Alla infinit. Alla li huwa omnipreżenti fl-univers u li liem mill-univers. Ma jistax jiġi kontenut f'binja kbira kemm kbira. Alla tagħna huwa ta' kobor u ta' magnifiċenza u majestà li ma bħala. Frattant iva, t-tempju kien grandjuż fl-arkitettura, kien dekorat sabiħ, fi żmien Ġesu anke kien jidher bajdani mill-bogħod u kellu anke semgħu pjanċi. F'xi mill-partit tiegħu kellu pjanċi tad-deb, allura kien jidher jagħmex mill-bogħod. Dik il-dedikazzjoni li n-nies kellu. David bir-raġun jgħidlu ħaġa waħda jiena tlabt mingħand is-sit u dik se nibqa' nfittixha. Illi nammar f'dar is-sit il-jiem kollha ta' ħajti. U nies devoti kienu jħobbu jmorru fit-tempju biex jitolbu hemmhekk, biex jesprimu d-devozzjoni tagħhom ma' Alla. David ikompli jgħid li nixtieq li nara l-ġmiel tas-sit u nindaga fit-tempju tiegħu. U nies bħal dawn forsi smajtu bil-każ ta' Anna fi żmien meta twieled Ġesu u marru biex jiddedikawh. Anna kienet armla ta' 84 sena u luqa jgħidilna illi ma kienx titlaq mit-tempju imma kienet taqdi l-Alla bis-sawm u talb kontinwament. Kellek dawn in-nies illi għarfu il-dinjità, il-privileġġ kbir li aħna nistgħu nixxierku mal-Alla, nkunu ħbieb miegħu, nagħmru fid-dar tiegħu. Allura it-tempju kien stmat
venerazzjoni tremenda mill-Lut. Forsi tiftakru meta l-Apostolu Pawlu darba akkużawh illi niġġes it-tempju għax daħħal wieħed pagan miegħu li ma kien veru xejn. Imma akkużaw hekk u allura ir-riżulta li kien arrestat u l-spiċċa li anke kellu jsifer Ruma biex jidher quddiem l-imperatur. Għal-Lut il-tempju kien il-fus tal-eżistenza tagħhom, forsi din diffiċli nifhmuha. Imma lihom l-identità tagħhom bħala Lut illi jagħmlu f'Iżrael kienet tinġabar mat-tempju. Ftakru illi l-Lut kellhom diversi festi. Allura kienu rikjesti li 3 darbit fis-sena l-irġiel minn 20 sena l fuq dawk żgur oħrajn jikritu kellhom morru Ġerusalem sabiex jiċċelebraw dawn il-festi flimkien. Ġifi t-tempju kien il-ċentru ta' ħajjithom. Kien iċ-ċentru ta' ħajjithom u l-istorja sagra tagħhom tirrivolvi dwaru. Hawnhekk nisimgħu l-Asaf illi imbikki qiegħed jistaqsi lill-Alla għalfejn għamiltilna hekk. L-għadu daħalu ħarbat it-tempju tiegħek. Żarmaħ sal-art. X'se jsir mill-poplu tiegħek? Il-poplu l-Iżraeliti kienu identifikati propjament mat-tempju. U nifhmuha Alla hekk ried ċentru fejn niesu jagħtuh qima u jitolbuh. Aħna nafu illi t-tempju huwa tip ta' Kristu. Huwa tip ta' Kristu. Il-tempju huwa qisu stampa illu jurina l-Kristu. Kif nafu din? Ġesu darba qalilhom il-Lut. Ħottu dat-tempju u fi 3 ijiem jien nerġa' nibnieh. Infatti ftakruha dik l-istqarrija tiegħu il għaliex meta kien għaddej ġuri quddiem is-Sanedrin xhieda folozz qalu da qal ħajżarma dat-tempju jerġa' jibnieh ħasbuh qed jgħid tat-tempju tal-ġebel. Mibni minn Salamun, mibni għat-tieni darba fi żmien wara l-eżilju, u dak l-istess tempju kien restawrat u nkabbar minn Erodi l-Kbir, proġett trement li dam sejjer għal 46 sena. Ma Ġesu qalilhom ħottu dat-tempju kien qed jgħid għal ġismu stess. Ġesu huwa t-tempju tal-Alla. Aħna din ngħixu sa fit-Testament il-ġdid m'għandniex bżonn tempju tal-ġebel. Ġesu lis-Samaritana qalilha għad jiġi żmien li la fuq dil-muntanja u laqas Ġerusalem ma jqimu l-missier. Għax il-missier irid u jfittex nies li jqimuh fl-ispirtu fil-verità. Dawk kienu stampi. It-tempju u it-tabernaklu u l-festi tal-Lut u s-sakrifiċċji li kienu joffru u l-assassin aroniċi kienu kollha tipi tal-ħwejjeġ superjuri u sbieħ li kellhom jidhru fi Kristu Ġesu. Ġesu meta dawn il-disċipli ġibdulu l-attenzjoni għal-tempju u għalulu resqu biex juruħ il-binjiet tal-Maqdes. Marku jgħidilna li għalulu orax binjiet magnifiċenti u sbieħ. Kienu maċqin, kienu impressjonati dawn id-disċipli tiegħu. U Ġesu jwieġeb u għallilhom intom xtaraw dal-ħwejjeġ kollha. Tassew ngħidilkom ebda ħaġra hawnhekk mi se titħalla fuq oħra li mhix se tkun imġarfa. Nassigurakom li kif semu tad-diskors ix-xedaq tal-apostli waqa' mal-art. Ma setawx jemnuha. Ma setawx iniżluha b'ebda mod il-Ġesu li mallem tagħhom qed jgħidilhom dat-tempju li intom qegħdin taraw u tammiraw għad jitkisser u jinqaleb totalment. U allura kienet xokk enormi għalihom kif jista' jkun jekk ħajjitna hija marbuta mat-tempju u Alla ħalef illi jorbot ismu mat-tempju f'Ġerusalem. Kif se jqered? Apparti minn hekk il-Lut kellhom din l-idea li kibret ma' żmien illi t-tempju se jdum
sal-aħħar tad-dinja. U allura xi qalilhom illi intom stess se taraw il-tempju imġarraf u meqrut u ebda ħaġra ma titħalla fuq oħra. Anke fl-Ewropa taf kif kibret l-idea ta' Roma immortalis, Ruma li ma tmut qatt. Vera, fil-Kristjanizmu kibret dik l-idea. Li mi vera xejn, imma tiskanta kif storja ripetuta u ripetuta u ripetuta kapaċi taqbad l-eruq. Il-Lut kellhom din l-idea, assumew illi t-tempju se jibqa' għal dejjem sal-aħħar ta' żmien. U Ġesu kif qalilhom hekk u qegħdin bil-qiegħda fuq l-għola taż-żebbuġ id-dixxipli resqu privatament lejh u qalu għadhom sorpriżi u ma jistgħux iniżluha din. Ma forsi għaddielhom ftit ix-xokk u issa qegħdin saqsuh ejdilna. Meta se jiġu tal-ħwejjeġ? U x'għad ikun is-sinjal tal-miġja tiegħek u tal-konsumazzjoni ta' żmien? Id-dixxipli hawnhekk minn għalihom li saqsew mistoqsija waħda. Però fil-fatt Ġesu joftoqa dil-mistoqsija. U jiddistingwi żewġ mistoqsijiet. Jurihom illi attwalment żewġ mistoqsijiet. L-ewwel meta se jiġġarra fit-tempju. U Ġesu jurihom u infatti hekk ġara li finqas minn ġenerazzjoni, kif qalu stess aktar tard se jgħid dil-ġenerazzjoni ma tgħaddix qabel jiġru tal-ħwejjeġ kollha. Ġesu qed jitkellem fis-sena 33 ħa. Fis-sena 70 it-tempju iġġarraf u l-Lut kienu sparpaljati mal-erba' tirijiet tad-dinja. Il-ġeneral Titu Roman bl-armata tiegħu assedja kienet ila ġejja dik ila ġejja, ma fis-sena 70 imbagħad il-Lut tilfu il-gwerra biex ngħidu hekk. Inqatlu 1,100,000 ludi u l-bqija ġew sparpaljati mad-dinja. U t-tempju iġġarraf, propjament kif qal Ġesu. Imma mbagħad meta saqsew x'se jkun is-sinjal tal-miġġa tiegħek? Se jkun is-sinjal? U Ġesu flok sinjal wieħed jagħtihom diversi sinjali. Qegħdin nifhmu ġifi il-Lut minn għalihom il-dixxipli minn għalihom saqsew mistoqsija waħda u sempliċi, Ġesu qed jurihom illi hija aktar ikkumplikata minn hekk. Fit-tweġiba tiegħu Ġesu qisu jinseċ l-avvenimenti marbuta mat-tiġrifa tat-tempju. Ma l-avvenimenti li għandhom x'jaqsmu mat-tieni miġja tiegħu. Rifmuha, ġifieri dak li kellu jiġri fis-sena 70 f'dak l-dwar, tajjeb, qisu iservi bħala dell jew jagħti idea ta' x'kellu jiġri qabel ma Ġesu jirritorna fl-aħħar jum. Mela, il-qirda ta' Ġerusalemm u tat-Tempju isservi bħala tip ta' ġudizzju. Infatti kien ġudizzju fuq il-Lut. Ġesu qalilhom ara darkom qed titħallilkom id-deżolata. Ħerba. U aktar kmieni Ġesu qal illi s-saltna Talla qed ikellem il-Lut. Tittieħed minn għandkom u tingħata lill-ġens li jagħti l-frott tagħha. Ġesu għamilha ċara illi bħala ġens il-Lut kienu ġudikati minħabba l-infedeltà tagħhom, minħabba l-fatt li huma ma laqgħux lil Ġesu bħalmu tassew binalla il-Kristu binalla l-ħaj. Mela, l-avvenimenti li kellhom jiġru dik il-ġenerazzjoni stess fis-sena 70 jispjegaw aktar dwar x'kellu jiġri fl-aħħar tal-jiem. Iservu qisha premonizzjoni. Premonizzjoni ġifi jagħtuna ħjiel, jagħtuna idea, tajjeb, la ġara hekk, mela nistennew ukoll jiġru affarijiet simili qabel ma jirritorna Ġesu Kristu. Kif qedtilkom iservu ta' dell għal ħwejjeġ aktar drammatiċi u aktar dinjija li kellhom jiġru li għandhom jiġru qabel Ġesu jirritorna. Ġesu allura iwieġeb
u jgħid fiċ-ċar illi t-tempju kellu jinqered u jkompli jelħab wara mbagħad ikompli jagħti aktar dettalji dwar il-miġja tiegħu f'data aktar tard. Dik id-data ma nafux. Meta ġej Ġesu tant l-aħjar biex aħna nibqgħu preparati, nibqgħu dejjem viġilanti. Tajjeb? Issa, meta naqraw l-istorja, history ġifieri, naraw li dak kollu li Ġesu qal dwar il-qirda tat-tempju u x'kellu jiġri ġara. U allura meta nafu dan, kemm taf daħ il-Ġesu? Liema sempliċi bniedem jgħidlek se jiġri kważi 40 sena minn issa? Xi ħaġa li ħadd ma kien jippretendija, ħadd, illi t-tempju jinqered. U Ġesu juri il-kredibilità tiegħu billi jagħtina profezija li kellha tiġri f'dik il-ġenerazzjoni, u allura dak li jgħidilna li se jiġri fl-aħħar jum għandi nemmnu jew ma nemmnux, u żgur li nemmnu. L-ewwel set ta' profezziji li għandhom x'jaqsmu mal-qirda tat-tempju jikkonfermaw il-veraċità tat-tieni set, u ċoja ta' x'għandu jiġri qabel l-avvent glorjus tiegħu. Mela, il-tweġiba ta' Ġesu tinkludi kemm il-qirda tat-tempju kif ukoll iż-żmien li wassal għal miġja ta' il-bniedem, għal ritorn tiegħu biex jiġġudika l-bnedmin kollha. Mela qegħdin nifhmu l-avvenimenti li ġraw f'dik il-ġenerazzjoni, tajjeb, iservu biex bihom nanticipaw avvenimenti assoċjati mat-tieni miġġetu. Ishom huma titwieqa preliminari, isa appetizer, mhux appetizer sabiħ meta qed isem bil-gwerer u tal-affarijiet kollha. Imma Ġesu qed jgħid dan li ħadduqu fi żmienkom stess xi ħaġa hekk u għar se tkun meta jiena nirritorna mal-anġli imqazza tiegħi. Allura hawnhekk naraw l-aħwa il-prinċipju ta' twettieq doppju tal-profezija, forsi qatt ma smajtu biha din. Ma ħafna profezziji għandhom twettieq doppju. Tajjeb, meta Ħosea jgħid mill-Eġittu sejjaħt il-libni, li hija ovvja qed jitkellem dwar il-lut li Alla ħarġhom mill-Eġittu. Imma Mattew juża dak il-profezija u jgħid li dik saħħet meta Ġesu meħud meta kien għadu tarbija, meħud l-Eġittu għax Erodi prova joqtlu, u allura meta ma lura f'Iżrael saħħet il-profezija mill-Eġittu sejjaħt il-libni. Hemm ħafna profeziji hekk, meta Alla lil Abraham jgħidlu bnislek jitbir kull ġnus kollha. Kieku rajta dak iż-żmien jew fi żmien tat-Testament il-Qadim, kulħadd kien jifhimha illi bil-lut. Il-lut huma il-nisel ta' Abraham vera huma d-dixxendenti tiegħu. Il-kelma propja hija żerrija. Biż-żerrija tiegħek se jitbir kull ġnus kollha. Il-lut. U vera. Għax Ġesu stess qal is-salvazzjoni ġejja mingħand il-lut. Frattant, Pawlu jagħmilha ċara illi f'dik il-wegħda tal-Alla bnislek jitbir kull ġnus kollha, Alla kien qed jirreferu wkoll għal iben Abraham li huwa Ġesu Kristu. Galatin 3, Pawlu jgħid ma jgħidx insla ħafna, imma bnislek wieħed jitbir kull ġnus kollha. Għandna profezija waħda illi għandha tifsira doppja. Komplikata? Kemm trid komplikata. Kemm trid. Għalhekk il-profezija rridu nersqu lejha b'ċerta kawtela. Meta lil David Alla jgħidu ibnek se jirrenja għal dejjem. Ibnu Salamun, kif tafu intom, tajjeb kellu dinastija, renju, qawwi, renomat anke rġejjen minn barra l-Iżrael marru jżuruh għax semgħu bil-fama tiegħu. Reġina ta' Xeba waħda minnhom.
U għalkemm dik id-dinastija baqgħet għal miet ta' snin inqerdet. Frattant nafu li ibnek se jirrenja għal dejjem, għal mi qed jgħid allura finalment Alla għal bin David li għal darba oħruha Ġesu Kristu. Mela, Ġesu huwa mistoqsi dil-mistoqsija. Jifrida u għejdilna meta se jiġru tal-ħwejjeġ u xagħti ikun is-sinjal tal-miġġa tiegħek u tal-konsumazzjoni ta' żmien. F'moħħ id-dixxipli ir-ritorn ta' Kristu u l-konsumazzjoni ta' żmien ġifi t-tmiem ta' dil-ordni preżenti, ta' d-dinja preżenti kif nafuha bħalissa. U ma ħaġa waħda. Meta jirritorna Ġesu, aħna nħobbu ngħidu bil-Malti l-aħħar tad-dinja. Nitkellmu b'mod sempliċi ma b'mod sabiħ ukoll. Meta ħajkun l-aħħar tad-dinja, il-Bibja ma tħallina f'ebda dubju illi l-aħħar tad-dinja se jkun meta Ġesu jirritorna. Jirritorna kif jgħidu stess aktar quddiem biex jagħmel ġudizzju il-sultan li jpoġġi fuq it-tron glorjuż tiegħu, jiġġudika lill-bnedmin kollha, u ovvjament nafu minn partijiet oħra tal-Iskrittura li meta jirritorna se jiġrilhom dawk li jkunu fl-oqbra tagħhom, jisemgħu leħnu u joħorġu. Dawk li għamlu t-tajjeb għal qawmien tal-ħajja, dawk li għamlu l-ħażen għal qawmien tal-kundanna. Ġifieri l-avvenimenti kollha huma qishom marbutin anqut wieħed. Anqut wieħed illi se jseħħu fil-futur. Ġesu juża dil-kelma konsumazzjoni. Jekk tarawha f'Bibji bil-Malti oħrajn, it-tmiem. X'se jkun is-sinjal tal-miġġa tiegħek u tat-tmiem taż-żmien. Konsumazzjoni tfisser it-tmiem, bażikament. Imma t-tmiem. Jiġifieri li fih kollox jinġaba bħalissa qisek għandek ħafna trufijiet u ħafna disgwit u ħafna dgerfix. Imma Alla qed isuq il-ġrajja umana biex tilħaq il-konklużjoni xierqa tagħha. Dik il-konklużjoni se jintlaħaq meta Ġesu jirritorna. L-ewwel darba ġie bħala il-ħaruf tal-Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja, il-manswet, illi ma jollix leħnu, illi ftila d-daħħa ma jitfijiex, il-qasba mġelġla ma jikseriex, vera? Il-ġentili, il-manswet, it-tieni darba, se jiġi bħala l-ljun mit-tribu ta' Ġuda, l-imħallef, illi għandu, illi jkollu adab għal dawk illi ma għadux għall-Evanġelu tiegħu, illi rriġettaw l-imħabba Alla, kif ukoll jagħti merħba fih danu il-dawk li huma tiegħu, l-ħarusa tiegħu. Il-konsumazzjoni ta' żmien. Ġesu sikwit jitkellem dwar ipenġilna r-realtà. Iż-żmien tissa, iż-żmien li ġej. Kemm il-darba, aqraw il-Vanġelu taraw, timpressjonaw ruhom. Iż-żmien tissa, iż-żmien li ġej. U l-kelma żmien ajjon tista' tfisser dinja wkoll. Komplikata. Jew id-dinja tissa, issa ilha mindu Alla ħalaq ismewwitu l-art vera u ħalaq l-Adam fuqha u minn Adam ħriġna aħna l-koll. Iż-żmien tissa, iż-żmien li ġej. Il-ħajja tissa, il-ħajja li għad tiġi wkoll, jużaka il-darba. Il-ħajja tissa l-omor limitat tagħna. Forsi sa 100 sena biżjed. Imma il-ħajja li ġejja hija ħajja eterna. Ħajja eterna. Il-dividing line bejn iż-żmien tissa u żmien li ġej se jkun ir-ritorn tiegħu. Ir-ritorn tiegħu meta allura iseħħ il-konsumazzjoni ta' żmien. Il-ġrajja umana fuq l-art ta' bħalissa tiġi konkluża u jiġi introdott l-istat etern. L-istat etern. Għandek in-nies mitlufa illi se jkunu fl-infern għall-eternità bħalma vaża lil-Farizej
serpenti, nisa l-lifat, kif se taħarbu mill-kundanna tal-infern. Ma wkoll il-smewit ġodda war ġdida kif jgħidilna illi dawk li jelbu se jirtu kollox. Immaġinaw. Aħna li nelbu f'isem Ġesu, aħna li aħna fuq inħatijaw, se nkunu werrieta tal-Alla u werrieta ma' Kristu. Jekk miegħu imbagħtu biex miegħu wkoll nkunu glorifikati flimkien. Mela, Ġesu qisu irid jerfalna għajnejna il fuq biex nanticipaw iż-żmien li ġej, il-konsumazzjoni. Isemmija kemm il-darba din il-kelma sun telea fil-paraboli tiegħu Mattew 13 vers 39 illi jgħid illi l-għadu li żarraħhom huwa x-xitan din il-parabola taż-żerrija. U l-ħsad huwa il-konsumazzjoni taż-żmien u l-ħassada huma l-anġeli. Għal darba oħra qed jgħidilna illi għad ikun hemm il-ħsad, il-ġudizzju. Vers 40. Mela bħalma titlaqqa is-sikrana u tinħarqa għal kollox bin-nar, hekk se jkun fil-konsumazzjoni taż-żmien. Fl-aħħar jum illi dwaru l-profeti ħin kollu jsemmuh l-aħħar jum. Se jkun hemm il-ġudizzju. Aktar f'parabola oħra, l-parabola tax-xibka. It-terriħa tintefa' fil-baħar u tiġbor minn kull xorta ta' ħut. Għana nafu l-ħut mhux kollu jittiekol. It-tajjeb, vers 49 jgħidilna hekk se jkun fil-konsumazzjoni ta' żmien għad joħorġu l-anġli u jisseparaw il-ħżiena minn fost il-ġusti. Bħalissa kollha flimkien ħallata ballata, vera? Ħallata ballata. U għajla nafu min huma l-ġusti għala u minn mhuwiex. Għaliex hawn ħafna ipokriti. Frattant, fil-konsumazzjoni ta' żmien se jkun hemm is-separazzjoni. Xi wħud jirtu il-ħajja eterna, oħrajn jiġu riġettati. Mitfuha fil-ħabs talla biex niftehmu. Fil-ħabs talla. Bħalma għandu għena inkonċepibbli għalu li jidu għal dawk li jkunu nidmu minn dnubietom u ġrew lejn għar-refuġju. Daqshekk ieħor hemm rabja għal dawk li jkunu taw darhom. Ġesu ikompli d-diskors tiegħu billi lid-dixxipli mill-ewwel jilqalhom bħal speċi u jgħidilhom araw li ħadd ma jqarraq bikom. Xi ħanitkellmu dwar il-futur se jiġri nafu kemm hawn ċarlatani u qarrieqa li jridu jagħmlu kapital minnek, jridu vantaġġ minnek, speċjalment jekk tkun fil-Malti ngħidu naġa tal-aħrax, tibla kollox. Hawn nies li jbilgħu kollox. Mingħajr ma jittestjaw l-ispirti mingħajr ma joqogħdu attenti. Ġesu jgħidha araw li ħadd ma jqarraq bikom. Il għaliex ingannaturi, Kristijiet folozz se jkunaw kemm tridu. Naħseb jiena f'dinja qegħdin ngħixu nafu, ekku. Da il-fanatiżmu u l-imposturi, l-ingann se jkun tant mifrux li Ġesu jgħid illi għad jiġu ħafna f'ismi u jgħidu jienu l-Kristu u se jqarqu b'ħafna nies. Mhux biftit nies, b'xi minoranza irrelevanti. Ħajqarqu b'ħafna nies. U tħares li l-Kristjaneżmu llum tgħid kemm għandu raġun Ġesu. Kemm għandu raġun, veru. Vera. Dik l-ewwel ħaġa. Ma nistgħux nistennew illi fil-Kristjaneżmu se jkun kollox mhix fuq rubini, kollox preċiż, kollox tajjeb, kulħadd f'armonija. Ġesu qed jgħid ħajkun hawn min jipprova jfixkel. U jipprova jfixkel fatalment. U jgħodu attenti. Għalhekk ma nistgħux naffordjaw l-aħwa. Illi nkunu għażiena inkwantu l-ħajja spirituali tagħna. Ma nistgħux. Il għaliex tibda ddieħla l-bruda u tibda ddieħla l-las u tisma' xi ħaġa tiblaħħa bħal mazzum tiblaħħa. Jridu nżommu lilna nfusna fil-kelma tagħna.
It-tieni ħaġa Ġesu jgħidilna li ma nistgħux nippretendu era ta' slim u stabilta politika. Vers 6. Għad tisimgħu bi gwerer u xnijat ta' gwerer, araw li ma tkunux allarmati għax jeħtieġ jiġri ta' kollu. Iżda għadu mhux it-tmiem għax ġens għad jitqajjem kontra ġens u saltna kontra saltna u se jkun hemm aks u terremoti f'diversi postijiet. Dal-ħwejjeġ huma kollha il-bidu tal-uġieħ tal-ħlas. Huma l-bidu. Mela, Ġesu qed ipenġi illi tul il-żminijiet, tul il-ġenerazzjonijiet, sakemm jerġa' jiġi, nistgħu nistennew li l-ġnus tad-dinja se jkunu f'ferment u f'konflitti. F'konflitti. Kważi il-ħin kollu. U dawn l-għeliema qed isemmi gwerer, aks, konflitti, terremoti f'diversi postijiet. Dawn ma kollha juruna iċ-ċertezza tal-ġudizzju futur. Alla tiġġudika u bihom Alla qiegħed kull darba isammanna l-qampina tal-allarm. Terremot, gwerra, tħossok skomdu tgħix fid-dinja. Vera? Il għaliex hija dinja l-ewwel marida u hija dinja anormali, din mhix id-dinja li ħala Alla. Ir-rota mhix iddur f'dik l-armonija li Alla intenzjona fil-bidu, daħal id-dnub fid-dinja. Daħal id-dnub u d-dnub xiġi appuntu gwerer, aks, konflitti, spiritwali minn kollox. Dan fejt juruna iċ-ċertezza li il-ġudizzju huwa żgur. Imma ma juruniex illi wasal il-ġudizzju. Din l-importanti. Ħafna nies jiżbaljaw. Jisimgħu terremot qawwi, wasalna fl-aħħar. Tafu li jiġru 20,000 terremot kull sena. Għan nisimgħu b'xi wieħed jew tnejn jew tlieta l-kbar. 55 terremot kull jum. Medja ta' 55 terremot kull jum. U gwerer, kemm għaddin gwerer bħalissa fid-dinja? Well, għandek l-Ukrajina, u Russja, il-Gaza. Iżjed, tafu li hemm għaddejjin bħalissa 110 konflitt armat mad-dinja kollha. Konflitt armat, forsi ngħidu la gwerra żgħira, imma armati. Joqtlu xulxin. 110, dak li nsemmu l-aħbarijiet huwa perċentwal ċkejken ħafna. Ġesu qed jagħtina da sinjali li bihom ngħid mulej Ġesu ejja. Għax int trid tiġġeddid tad-dinja. U fl-aħħar tal-Apokalissi mhux hekk jgħid ara, jien se nġedded kollox. Dik hija t-tama tagħna. Tama tagħna mhix fid-dinja bħalissa. Hawnhekk ninsabu għaddejjin pellegrini lejn Sion ten fuq. Ġerusalem tas-sema. Dik hija l-abitazzjoni tagħna. Il-profezija allura kemm vera televana l fuq biex qalbna tintrefa l fuq, mhux nibqgħu nitbeżżaw u fatt jgħidilna ara ma tkunx allarmati. Meta smgħu dal-affarijiet għax dawn se jkunu karatteristiċi kontinwament għaddejjin. Sal-aħħar, Alla bħalli kieku qed jagħmlilna favur li qed ifakkarna, mhux postkom niżdux l-eruq tagħkom hawnhekk. Ġesu se jerġa' jiġi lura għall-arusa tiegħu. U jgħidilna li dan huwa biss il-bidu tal-uġieħ tal-ħlas. Meta mara tasal biex twellet it-tarbija, tibda tħoss l-uġieħ. Vera? Allura jkun sapportabbli ħafna. Tibda Enek naħseb jena, tibda kun ta' xejn supportabli, mbagħad tgħaddi nofsija sija u jibda jinħolqu l-panic stations imbagħad l-isptar, ħabat il-basket. Imma l-ewwel dak l-avviż jiġi bil-mod. Ġesu qed jgħidna dawn huwa l-bidu. Bekk qed jurina illi lejn meta jkun wasal biex jirritorna dawn is-sinjali
gwerer, xnijat ta' gwerer, aks, ġuħ. Min kollu, dawn jkunu aggravati aktar u aktar. Aktar u aktar. Hija sinifikanti ħafna, dawn huma biss il-bidu tal-uġieħ tal-las. L-aħwa, qudiemna għandna ħajdu hekk kors ta' profezija. Niftakar meta studjajna l-Apokalissi flimkien kienet barka. Mhux vera. Aħna u nikkonsidraw il-profezija, ħafna mill-Bibja hija profezija. Alla jistmana bħala ħbieb tiegħu u jgħidilna affarijiet li altrament ma nix nkun nafuhom, għax min jaf il-futur, Alla biss jaf il-futur. Però jdu noqgħdu attenti meta nittrattaw il-profezija l-aħwa. Għandi 6 punti, 5 punti. Irridu nevitaw id-dommatizmu illi di żgurek, dwar il-ħatfa, di żgurek ħadd iġri. Għattifhem. U l-opinjoni tiegħi mhux ħanibdilha. Għar minn hekk l-ispekulazzjoni firħa. Spekulazzjoni. Nibdew ndaħlu dijat oħra. Il-Bibja tajtek imma nibdew ninfilzaw l-idejat tagħna bejn versu ieħor. Hija spekulazzjoni, l-idejat tiegħek li qed iddeffishom fil-Bibja mingħajr forsi ma tinduna. Dik irdu noqgħdu attenti. Jiena niftakar fil-tmeninijiet kont għadni Kristjan pjuttost tal-bidu. Fit-tmeninijiet kien hemm ferment enormi illi il-profezija ta' Gog u Magog f'Eżekjel, ir-Russja se tinvadi lill-Iżrael u x'in tinvadi lill-Iżrael se jiġi tmiem. U kienu mnewna moħħna. Ġew tiftakar? U meta Iżrael sar nazzjon fl-1948, għalu sa ġenerazzjoni waħda fadal biex jiġi Ġesu, ġenerazzjoni waħda, 40 sena. Mela, 1948, 40 sena magħhom 1988. Tajjeb, allura 1988 Ġesu se jirritorna. Qegħdin ninsew ħaġa waħda però. Illi ħadd ma jaf meta jirritorna. U frattant ħansemmilkom ħaġa waħda. Ktieb wieħed popolarissimu li ġie stampat dak il-żminijiet. Kien intitolat provaw titqux. 88 raġuni għala l-ħatfa se tiġri fl-1988. 88 raġuni. Għatifem. Se jkun hemm reprinta tal-ktieb? Fil-każ erfaw li kopja. Tmenin raġuni kollha żbaljati. Tifhmu l-punt tiegħi? Spekulazzjoni firħa u dommatizmu ma għandniex nagħmluh. Ma għandniex nagħmluh jagħmel biss il-ħsara. Isaħħa l-irjus. Jifret l-insara u ġibu il-firda. Anke llum l-aħwa. Għamlu pjaċiri konfuskom. Tinterpretawx l-iskrittura b'dak li taqraw fl-internet. Fuq l-internet kif taf illi miqet jikteb huwa student devot tal-iskrittura u mħarreġ fiha. Xorta waħda għaw biżbilju ta' nies illi prova jagħmlu kapital mill-global warming, il-Nord u s-South Pole qed jinħallu, is-siġġ qed jinħall. X'ħajġri allura illi ħafna mill-art fejn jgħixu n-nies sa tinkasab l-ilma. Diżastru sieħ jkun hawn. Katastrofi oħrajn. Dekadenza fil-politika, il-politika ma tistax tafdhom, fl-edukazzjoni rax qed jiġri, tniġġis tal-arja, il-blood moose, stiftakrom il-blood moose, jagħmlu s-somom bil-blood moose, għax issa wasalna fl-aħħar. Gwerer atomiċi. Id-dinja il-Bibja mhux hekk tgħid id-dinja tinħarab bin-nar. U allura mhux gwerer atomiċi ġejjin dal-waqt. Jew diżastri ekoloġiċi. Il-foresti jinħarqu, spiċċajna, aks. Dawn in-nies jieħdu pjaċir allarmaw. Meta Ġesu qed jgħidilna, tkunux allarmati.
Għax dawn l-ħwejjeġ se jkunu biex ngħidlek normali. Alla qiegħed ħallina f'din id-dinja mawġa biex dejjem niftakru illi din mhix darna. Minn id-dinja Alla qed joħloq smew ġodda u art ġdida. Hemm hija id-dar eterna tagħna. Mela, tkunx żatat jew arroganti, fejn tidħol profezija tkunx żatat. Mirdu nżommu pass lura u narfu li dan huwa qasam sfidanti. Anke esperti kbar, professuri, nies imħarġin fl-iskrittura, ma jaqblux bejniethom f'kollox rigward il-profezija. Il-punti prinċipali ta' affarijiet li qed jiġru naqblu fuqhom ċertament. Ma fejtlu dettalji, qed tifhem, inħallu lok għal ċerta l-attitudni bejnietna. Pawlu jgħidilna li bħalissa naraw f'mera mhux ċar. Mhux mera li għandek id-dar, li turik preċiżament dak li qed turija. Il-mera dak iż-żmien kienet imċajbket tal-bronz u turik xbija mċajpra. U dik hija s-sitwazzjoni tagħna. Ejjew ngħidu ma nafux kollox. Alla għalilna kollox dwar se jiġi futur? Le, għalilna ftit. Ma dak il-ftit huwa importanti, huwa essenzjali għalina biex nżommu fid-direzzjoni tajba. Dak kollox. Allura l-aħwa jgħidu nitolbu għal spiritu umli. Fejn titħol profezija, spiritu umli, lest li titgħallem, tassumi xejn. Salm 119 jgħidlu s-salmista, iftaħ li għajnejja biex nara il-meravilji mill-liġi tiegħek. Għatem x'nitalmu. Individwalment, bħala kongregazzjoni, għad hemm fejn nistgħu nagħmlu progress. Ma rridu mbagħad naħarbu l-estrem li ieħor illi naqgħu f'indifferenza. Illi jekk xi ħadd isemmilek il-professija, semmili xek, għax naf kemm hemm abbużi. Xieġi, minn inti minn estrem tmur għal ieħor. Alla tak il-profezija għax tot għalik. Għandek bżonna, teħtieġa, altrimenti ta' qalbek. Tibda tara kollox kbir. Imma meta żomm mit-tama ewlenija illi Ġesu reġa' ġej, u stess jgħidilna. Se mur ħejjir kompost, u meta mur ħejjir kompost, nerġa' niġi u noħodkom għandi biex fejn kun tkunu intom ukoll. U dik hija il-profezija illi vera tqawwilna qalbna, ikollna ftit nisfnu anke meta għaddejjin dawn il-gwerer madwarna. Irridu naħarbu l-estrem tal-indifferenza. Toqgħodx tgħid għax diffiċli, għax kulħadd jispekula. Aħna studenti l-koll. Studenti illi nafu li għadna ma ħadniex il-lawrija. Tifhem, għadna qegħdin għaddejjin fil-kors tagħna. Ma il-profezija hija importanti illa għaliex iġġib barka. Mbierek min jaqra u mbierek min jisma' l-kliem tal-profezija ta' tal-ktieb għax iż-żmien u qrib. Revelazzjoni kapitlu 1 vers 3. Dik hija l-attitudni xierqa. Illi rrid naqra, irrid nirrifletti fuqha, irrid il-ħajti nġiba allineata ma' dan il-qafas illi il-mulej ipoġġi qudiemu. U fil-frattemp ejjew ngħidu lil xulxin u lil nfusna u nirrepetu u nkunu konvinti li Ġesu rieġa' ġej. Ġesu rieġa' ġej. Ma nistgħux naqgħu għal dawk ix-xettiċi li jgħiduna fejn il-weda tal-miġġa tiegħu. Għaddew tant snin u Ġesu ma ġiex. Żewġ millenji. Tifhem, aktar ma jdu ma jiġi aktar salvaw ir-rieħ. Tifhem, u Alla jrid li nies kollha ikunu salvaw. Fil-frattemp irridu dejjem li ejja mulej Ġesu. Għax hija t-tama tagħna. Rridu l-aħwa mela. Aħna u għaddej minn dan il-kors ta' profezija. Ejja nkomplu nilqgħu l-xulxin, forsi mhux se jkun hemm kulħadd jifhem għall-istess, ma jimpurtax, nafu. Da bħal meta għandek klassi li qegħdin jitgħallmu il-matematika. Tajjeb? Fl-eżamm mhux kulħadd ħajġib marka tajba, hemm forsi ma jgħaddix. Ma niġġieled miegħu għax ma jgħaddix le. Xorta waħda huwa sieħbi fil-klassi. U hekk aħna. Aħna aħwa fl-istess familja,
اللي المولي اوجبوا اللي اظمنا فلمكان الامبورتانتي هي اللي الفيريتايت اللي نفوهم في التشيرت هي عندكم دوبي جاسوس ساجي جولة ما مجدوبي وسا كيف وش فتا ومتى ما نفهمش. اما دين البروفيتسية أولانية هي بالزيت بيش ما نرقدش، بيش ما ننتفعش في الجنب، بيش ما نعطاش قلبي. ها يريدوا نعجشوا فوق البروفيتسية، ديك الامبورتانتي اللي نعجشوا فوق البروفيتسية اللي لا نافوا اللي داون الأفاريت سيجروا. بيتر يدلنا قيسوا اللي تجيبوا روحكم في مجيبة عديسة وقت اللي تستناو التوتيق تالويدة الله. متى بعد الله يخلق سماوي جدة وار جديدة اللي ستكون العمارة تالقدسين دياو. آمين.